18 il-ġimgħa ta' taħriġ kontinwu bdew jissarfu f'esperjenza ta' ċikliżmu lil hinn minn xtutna, kollox għal għan nobli, dak li jinġabru fondi għal pazjenti morda bil-kliwi li jieħdu l-kura fir-Renal Unit tal-Isptar Mater Dei. Dan kif l-20 ċiklist nhar is-Sibt wara nofsinhar ħallew pajjiżna għall-isfida tal-Life Cycle 2013 kmieni it-tnejn filgħodu fis-sitta taw bidu għall-avventura tagħhom. Iridu jaqtfu 2000 km fuq rotta li minn Minsk f'Belarus se twassalhom sa San Pietruburgu fir-Russja. Għal dawn l-10 tiem, iċ-ċiklisti se jiffaċċjaw diversi avventuri u sfidi, l-iktar minħabba li r-rotta tinkludi dħul u ħruġ minn pajjiżi fl-Unjoni Ewropea għal dawk li mhumiex. Il-pajjiżi li ċ-ċiklisti Maltin se jgħaddu minnhom minn barra l-pajjiż ta' tluq u dak tad-destinazzjoni finali huma r-Russja, il-Latvja u l-Litwanja. Qabel ma taw bidu għal din l-avventura, iċ-ċiklisti għattaw il-ġurnata tal-ħadd jermaw ir-roti tagħhom. Fl-ewwel ġurnata tal-isfida, it-tnejn iċ-ċiklisti kellhom jaqtfu b'kollox 192 km. Wara l-ewwel 154 km kellhom jaqbżu l-ewwel fruntiera tagħhom għal din l-isfida, hekk kif mill-Belarus daħlu mill-ewwel fit-tieni pajjiż il-Litwanja. Għamilna kuntatt bit-telefon mat-tim tal-Life Cycle u tkellimna ma' waħda mill-backup team ta' din is-sena li fil-waqt li ringrazzjat lil kull min jagħti id-donazzjoni spjegat il-problemi loġistiċi meta jiġu biex jaqsmu l-fruntiera u semmiet li ċiklist kellu inċident żgħir però baqa' għaddej b'din l-isfida. Jiena fis-sitta filgħodu kollox kien għaddej tajjeb sa qisu xi l-10 ta' filgħodu u mbagħad kellna inċident żgħir għax ċiklist kienu qed jidraf tiegħu ġifieri ċiklist isuq wara l-ieħor u ta' wara daħal f'ta' qudiemu u tkaxkar reġa' fuq ir-rota. Dinja il-15 il-edizzjoni ta' din l-isfida li kemm ilha ssir inġabru €1,500,000. Din is-sena biss diġà nġabret is-somma ta' €130,000. Iċ-ċiklisti mistennija lura Malta fl-ewwel ta' Settembru u minn barra l-20 ċiklist it-tim jinkludi wkoll backup team ta' 11 ir-ruħ biex jagħtuhom l-assistenza kollha meħtieġa.